Iż-żgħażagħ deskritti bħala l-qalb, l-enerġija u l-preżent u mhux biss il-futur tal-moviment li qed jibni madwaru l-Partit Laburista. Il-preżenza tagħhom kienet fuq quddiem nett tal-mass meeting organizzat mill-Partit Laburista. Għandna bżonn bidla mill-aktar fis possibbli hu, speċjalment it-tfal l-iskejjel li spejjeż iżdiedu. Naħseb waslet żmien il-bidla. Il-Partit Laburista jista' joffri żgur gvern aħjar minn dan li għandna, żgur jista' jagħti servizz aħjar il-ħaddiema kollha. Dik li ħajna qaset dawlu l-ilma. Oġbitna ħafna għax dawlu l-ilma kisser il-kulħadd, kisser il-familji. Oġbuni diversi proposti fosthom fil-qasam tax-xogħol, l-edukazzjoni, anke bil-proposta li għamel reċentement Joseph Muscat fuq il-garanzija tax-xogħol u jew studju għaż-żgħażagħ. Brenda Kassar, żagħżugħa ta' 19-il sena b'impjieg part-time, titkellem b'mod pożittiv dwar il-garanzija tal-Partit Laburista li jżomm u jsaħħaħ l-istipendji. Nħossni wkoll għandi garanzija jiena li bħala student qed inkompli l-iskola l quddiem l-istipendji mhux se jmissulna. Naħseb li l-edukazzjoni ħajkun iżjed investiment f'edukazzjoni, ħajkun iżjed xogħol u stipendji siguri. Ma naqsux il-familji nisa u irġiel li bħala priorità assoluta għandhom l-interessi ta' tfal tagħhom. Naħseb hemm ħafna dejja ġodda, naħseb li jekk jitwettqa ħafna minn dawn il-proposti, il-poplu jagħmel qabża l quddiem. Kien hemm ħafna proposti interessanti li ħa pjaċir li rajt il-poplu li jitkellem u l-mexxej jisma' u nnutajt ħafna kif innutaw oħrajn. Jieħu noti fejn ma jaqbilx rajt li ma jaqbilx u dik toġobna xturi ċertu leadership fih. Dak li qed joffri u dak li jaħseb li se jwettqu. Li żgur se jwettqu. Xogħol għax nieqes mix-xogħol u postijiet fejn jgħixu llum li ħajilħu mhux bil-forsi jdu jissalbu jixtru. Dawnu ilma jorħos speċjalment futur għaż-żgħażagħ huma kollox. Il-koppja Mary u Alfred Vella huma tnejn mill-anzjani li kienu preżenti għal dan il-mass meeting mill-perspettiva tagħhom jispjegaw it-tama li se joffri gvern ġdid. Ħankunu aħjar milli qegħdin issa u ħafna, speċjalment aħna l-anzjani. Jiena naqbel ħafna mal-Kongress li jagħmel kemm għandi żmien jiena qatt ma rajt bħalu. L-edukazzjoni ta' ħaġa importanti għax bl-edukazzjoni nimxu. Jiena għax ħaddim tat-tarsna naf li llum l-edukazzjoni, mod speċjali edukazzjoni anke fis-snajja.